Il-Kunsill Malti għall-Arti nieda konsultazzjoni pubblika dwar abbozz li għandu lan jgħolli l-istatus tal-artisti li jrendu l-kreattività tagħhom f'diversi forom artistiċi. Il-kap tal-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti Adrian De Battista spjega li fost oħrajn l-abbozz jitkellem dwar temi tal-impjieg indipendenti u l-aċċess għal finanzjament, il-proprjetà intellettwali, id-drittijiet fundamentali tax-xogħol u n-negozjar kollettiv, is-sigurtà soċjali u t-tassazzjoni, l-iżvilupp u l-perjodu li fih jitħallas l-artist wara tmiem ta' proġett. F'kummenti ma' TVM News, id-direttur artistiku Tony Attard qal li hawn nuqqas ta' għarfien dwar il-fatt li l-artist jara fil-bżonn li jkun rappreżentat kemm fis-settur pubbliku u anke dak privat. Għandu jagħti l-istatus lill-artist u lil min ħaddem lill-artist biex anke jħares l-interessi tiegħu fuq livell professjonali. Ifisser li jkun jaf li qabel ma jibda xogħlu il-kuntratt irid ikun hemm, ikun jaf kemm ħajitħallas, meta ħajitħallas u l-kundizzjonijiet marbutin ma' kull xogħol li jagħmel kemm fuq livell jekk huwa self-employed kif ukoll impjieg fit-tul. Id-direttura l-fondi u l-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti Marian Kawki qalet li l-istrateġija tfasslet bosta prinċipji li preżentament jilmentaw fuqhom artisti stabbiliti. Mhux neċessarjament tkun tkanta id-doq u tpinġi, imma tista' tkun qed taħdem b'mod parti kollettiv tas-settur. Ivri dan iċ-charter japplika għal kulħadd biex itejjeb is-sitwazzjoni ta' ħidma tal-istatus professjonali tiegħu. Is-sejħa hija miftuħa għal kull min jixtieq jipparteċipa u se tibqa' miftuħa għas-sitt ġimgħat li ġejjin.